Waqt la oħra mis-sensi la gvern li jisma segretarju parlamentari għal-bidja s-sajtu drittijiet tal-animali Rodri Galdes ħabar li se jitwaqqaf konsil konsultattiv għall-agrikoltura. Konsil li se jikontribuixi għal-sinerġija bejn l-istat l-proċess agroindustrijali fl-imkien ma bdiwa u r-raħala. Kif spiega segretarju parlamentari, il-konsil se jkun immesċi minn Għorġ Attart pala ċer person fl-imkien ma diversi esperti minn kull aspet agrikolu. Il-komitati tal-bejja mutarraba se kunnu rappreżentati per messa personi li jelegġu umma stess. Dill-aħbar diversi reazzjonijiet minn dawk prezenti, b'mod speċjali minn Brian Vella mis settur tal-ħalib. Nishti nifrah li kukoll għadek kemet ħabbar li ħajkunem politika nazjonali u diskussjoni dwar, l-agrikoltura u dak u għannu li għettin hossu l-lum. Il-naċar snin li tħanna membri fl-Unjoni Ewropea u dan is settur agrikolu uwa mitluq taħt il-ħajt. il-uwa snin mitluq. Breazzjoni għal dan il segretarju parlamentari spiega kif minn li l-Unjoni Ewropea provdiet il-fondi il-gvern ma s-tataxi t-redżo minn situazzjoni burokratika li l-mepa tħallit fija. Għawnek u għasaha li permet sa polisi ġdida il-mepa mux s t tara li l bħala spekulatur u l-gvern se jkun għatja li l-bdiwa u rraħala biex l-applikazzjoni jittaħom ikunu konformi ma' regoli Ewropej. Għal kellem fit-tul dwar id drittiet tal-annimali fejn semma kif permess tal-kommissarju għall-annimali Emanuel Bohaġer se jessaħħaħ l fil-wart li jizzidu l-kampanji edukativi. Rodri għal deskellem u kon dwar il-qasam tas-sajd fejn semma kif kien bl-insistenza ta' dan il-gvern li l-Kommissjoni Ewropea zidat il-kwota ta' ton għas-sajjida Maltin. U għasemma u kol kif April li ġej se tkun t fattaħ il-pixkerija l-ġdida.